Atmosfera mill-isbaħ il-ħamis flaxija fil-ġonna tal-Palazz tal-Girgenti li laqgħu edizzjoni oħra tal-kunċert Classics Under the Stars. Dan il-kunċert bis-siem tal-Orkestra Fl-Armonika ta' Malta sar appuntament popolari ħafna ta' kull sena ma' dawk kollha li għandhom għall-qalbhom il-mużika klassika. Fix-xenarju tal-Palazz fil-Girgenti mixew l-okkażjoni fl-isfond tal-veduta panoramika tal-inħawi tas-Siġġiewi mir-residenza tas-sajf tal-Prim Ministru dawk li attendew għall-kunċert setgħu japprezzaw għadd ta' biċċiet mużikali li daqqet l-Orkestra Fl-Armonika ta' Malta mmexxija mid-direttur mużikali Michael Laws. Fosthom mużika klassika mill-pinna ta' kompożituri famużi bħal Verdi, Puccini u Strauss. F'dan l-aħħar impenn tal-istaġun tal-Orkestra Fl-Armonika Nazzjonali naqdu wkoll il-vuċijiet tal-baritonu Miguel Rosales u t-tenur Malti Cliff Zamit Stevens. Il-kunċert li dħul għalih kien bla ħlas sar taħt il-patroċinju tal-Prim Ministru Joseph Muscat u martu Michel Muscat. Dawk preżenti taw donazzjonijiet li se jitqasmu fost taqdiet li jaħdmu favur l-annimali. On the floor